Is-sena 2021 ġabet magħha numru ta' rekords meteoroloġiċi kemm fejn tidħol l-ogħla temperatura u anke dik l-iktar baxxa. Fil-fatt, ix-xahar ta' Diċembru ġab fit-tmiemu s-sena ta' rekords hekk kif tkejlu 18-il siegħa ta' xemx aktar minn norma. Fil-waqt li t-temperatura tal-arja medja kienet 0.6 gradi aktar baxxa minn dik mistennija f'dan iż-żmien tas-sena. Rekord ieħor hu dak tal-ogħla temperatura l-ewwel xahar tas-sena sa mill-1923. Bit-temperaturi tal-arja f'Jannar u frar tas-sena li għaddiet kienu ogħla minn norma. L-ogħla temperatura f'Jannar 2021 tkun ta' 25.8 gradi li ntlaħqet hekk kif riħ sħun minn fuq id-deżert tas-Sahara baqa' jestendi u l-Gżejjer Maltin. Ix-xhur tas-sajf kienu iktar sħan u xotti milli mistenni f'dan iż-żmien tas-sena. L-ogħla temperatura tas-sena ntlaħqet f'Ġunju, dik ta' 41.5 gradi matul mewġa ta' sħana li damet 12 jum. U l-iktar temperatura baxxa tal-2021 niżlet għal 5.8 gradi Celsius fil-15 ta' frar. Ix-xahar ta' Ottubru mbagħad hu meqjus bħala t-tielet l-iktar Ottubru li ra x-xita mill-1922, hekk kif niżlet 246.2 millimetru. Novembru wkoll kien wieħed mill-iktar li kellu x-xita iżjed minn norma klimatika. Bir-rekords tal-Uffiċċju Meteoroloġiku juru li l-Gżejjer Maltin kienu ilhom 22 sena ma jesperjenzaw ħarifa daqstant imxarba. Intant, sa issa, is-sena ġdida offritilna temp sabiħ u fil-maġġor parti tiegħu xemxi, għalkemm f'dawn il-jiem it-temperaturi mistennija jkomplu jinżlu.